Jo, timma saċ. Ejjina l-ġenju ġeni, jew inkella tisutalat li din genius journey. Jiena bħala ġenju ġeni, noqgħod ġewwa din il-lampa, fejn għadni kif ħriġt. Tajt, imma kif qattam ġew. Is-segret? Il-yoga. Ara din, għamel waħdek il-lampa u jiena ħriġt minna. Wissa, jiena rtaqtalu 3 xewqat. Imma, kif tkunu tafu x'inhu x-xewqat, tiru tiġu tarawna, għax inkella dak jgħidulu spoiler. Mela ħajjew, warawna, l-Oratorju Don Bosco, fl-14 ta' Deċembru fis-7 ta' filgħaxija. Aladin fost Lawċin. Nistennewkom. Aladin fost Lawċin, il-pantomima għal-familja kollha ġewwa it-Teatru tal-Oratorju Don Bosco Għawdex fl-14 ta' Deċembru fis-7 ta' filgħaxija. Ejja, għax int ħaqqek tgawdi serata mal-familja kollha. Mela bookja online fuq is-sajt tal-Oratorju Don Bosco. Narawkom!